is segwaċi ta' sit internazjonali inglis The Guardian ik-klassifikaw l-pajizna bħala għet mill aqwa destinazzjonijiet għal-matul-iċċitwa fin nof tal-Europa. Wahda mis segwaċi semmit il-gżira t-letolijiet għawnek is-semma il mixi mal-kosta u manka semmit il-Bazilika ta' Pinu fl-Arp. Ma' jqos li jis-semma u kolli bil-ħut u tazza tal-imbit mal li jeta kolli ta' tajba tul din s-sena siti internazjonali bħas CNN kitbu kol dwar izbuhija ta' pajizna fejn tqallif Malta em dinja fuq tlet zajer fil F'dan l-artiklu, tqalli pajizna u għamoni b'tem sabieħ u dan jamlu perfett biex u għed iżur pajizna għal tala. Apparti minnek, il-CNN kien semmaw kol postijiet ta' interess li għed għandu imur meta' iżur pajizna, fostom il-Belt Valletta u anke it-let-tibli tal-Kotonera. Daw l-artikli internazjonali segwiti minn miljoni ta' perżuni, juru il-reputazzjoni tajba li għandu pajizna u juru izbuhija ta' pajizna b-mod internazjonali. Din is sena pajizna mistenni għabbes il-ċifri turistiċi rekord li kienem fil-sena 2019, is sena ta' għabbel pandemija. Danek kif iċ-ċifra ta' din is-sena mistennija tkun viċin dik ta' 3 miljun turist li għażlu li jżuru pajjiżna. Il-kampanja ta' reklamar b'saħħtu mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu madwar id-dinja fosthom reklam ta' promozzjoni dwar is-buħija bħala destinazzjoni għat-turisti qed xandar fuq stazzjon televiżiv Awlini fl-Istati Uniti li għandu miljuni ta' segwaċi. Apparti dawn hemm ukoll riklami f'postijiet pubbliċi f'diversi blit madwar id-dinja u anke zjara ta' żjara tat-tim tan-nisa ta' Manchester United fil-bidu ta' jannar li